Is-sibt filgħodu fil-qorti compliance ta' mal-każ kontra Jelle Ribma li jinsab akkużat bl-omiċidju ta' tfajla Olandiża Shannon Mack. Mack kienet inqatlet f'nofs ta' triq f'Santa Venera s-sajf li għadda. Fis-seduta xed iben is-sit tal-appartament li kienet qed tikri tfajla. Fix-xhieda tiegħu u qal li għall-ħabta ta' 2:30 ta' filgħodu ħareġ ipejjeb sigaret fil-gallerija meta sema twerżiq ikexkex li dam għal ftit ħin mhux ħażin. U qal li ma sema ebda kliem u li twerżiq dam għal xi ħin sakemm beda jmajna bil-mod il-mod. Xhud oħra qalet li kif ħarġet għax-xogħol kmieni filgħodu ġar qalilha li ma ġenb il-karozza tagħha kien hemm mara mejta. Ispjegat kif dak il-ħin lemħet il-ġisem tal-mara mikluq bejn il-karozza tagħha u ħajt tal-ġnien. Il-każ ikompli fil-jiem ġejjin. Charles Borge ta' 45 sena resident is-Siġġiewi tressaq il-qorti akkużat pussess ta' droga u nstab fil-pussess ta' raża meħuda mill-pjanta kannabis kif ukoll pussess ta' droga kokaina. Borge jinsab akkużat li kommetta reat 100 metru l-bogħod minn skola jew klabb u li hu reċidiv. U wieġeb mhux ħati tal-akkużi miġġuba kontrih. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Claire Staffraġ Żammit ma tatux il-ħelsien mill-arrest. Id-difiża qed titmexxa mill-Avukat Joe Giglio assistit mill-Avukat Roberta Bonello.